L-altruizmu, il-qalb tajba u l-mod kif Owen vassallu li l-sieħbu student ġdid fil-klassi tiegħu li jbati minn paraliżi ċelebrali ġie rikonoxxut bloti ta' premju Ġwanni 23 għat-tjubija. Owen li għandu 12 sena imur l-iskola medja tan-Naxxar fejn iltaqa' ma' Jake Jones li għandu diżordni rari li twaqfu milli esprimi ruħu bħal kumplament ta' tfal. Kien hawnhekk fejn l-atteġġjament ta' Owen spikka wara li għamel ħiltu kollu sabiex ikun jista' jitgħallem il-ġesti ta' komunikazzjoni li juża Jake. Dan kollu sar sabiex ikun jista' jifhmu aktar bil-għan li jkompli jkabbar il-ħbiberija ta' bejniethom. F'perjodu ieħor, Owen kien jieħu ħsieb ukoll li jħejji triq fil-kuruturi u jsib post xieraq fil-klassi għal ħabib tiegħu Jake minħabba li wara intervent mediku kellu jqatta' xi żmien f'siġġu tar-roti. F'ħin tal-break huwa kien saħansitra jassistih f'terapija u jgħinu jimxi f'distanzi qosra. Owen stqar ma' One News li għamel ħiltu wkoll sabiex il-kumplament tal-klassi tinkludi lil Jake mal-kumplament tal-grupp. Ta' kuljum nagħmel billi minn klassi għall-oħra nejnu kemm nista' biex iwasslu. U noqgħod inkellmu fil-break ġieli noqgħod ħdejh u nagħmel li nista' biex inferħu. Jake ħassitha sorpriża b'dan il-ġest sabiħ tal-ħabib ta' Bina, hekk kif qatt ma bassret kemm dan it-tfajjel qed iħalli impatt pożittiv fuq il-ħajja ta' Bina. It-tifel imur l-iskola ferħan, irid imur l-iskola kuljum, ġifieri qed jitgħallem minn Owen. Integra ruħu iktar ma' tfal oħra. U ferħan, t-tifel ferħan qed jitgħallem ħafna minn Owen. Hija xi ħaġa speċjali ħafna li tarhom flimkien. Ikun daqshekk close meta t-tifel tiegħi ma jitkellimx. Il-President laqad dan il-ġest altruistiku ta' tfajjel u sostnet il-bżonn li ninaqdu sabiex kulħadd jingħaqad f'soċjetà waħda u ħadd ma jiġi esklus. Patri Dionisio Mintov għalli minkejja dan it-tfajjel qatt ma xenna għal xi unur jew premju huwa dmir tal-Istat li jippremja ċittadini bħalu. Owen appella wkoll lill-studenti bħalu sabiex fl-iskejjel kulħadd jiġbed ħabel wieħed u jgħin il-proxmu f'kull ħin għax mis-sema l-isfel kulħadd l-istess.